church trails. Explore Malta's rich religious heritage and discover the art and culture that shape the Maltese faith. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Miegħek ukoll. Min qalbi nilqakom għal din l-Ewkaristija fejn ħanaddu dawn il-momenti eżies ma' Ġesu li tant huwa qrib tagħna, li jieħu ħsiebna, li jimxi magħna. L-erba' li għadda poġġejt qudiemkom il-kelma salvazzjoni, għax aħna qegħdin nistennew fil-miliet it-twelid tas-Salvatur tagħna. Illum f'dan it-tieni erba' tal-Avvent impoġġi qudiemkom il-kelma qrib. Il-mulej li huwa qrib tagħna. U għalhekk ejjew nirriflettu anke permezz tas-siltiet li ħanisimgħu llum fil-quddiesa kemm il-mulej huwa preżenti fil-ħajja tagħna. Imma aħna preżenti għalih. Ġesu llum fl-Evanġelju jgħidilna ejjew għandi intom ilkoll li tinsabu imħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom. Ejjew b'dan il-ħsieb inħejju ruħna għal din il-quddiesa billi narfu nuqqasijiet tagħna u nindmu minnhom. Mulej, inti qrib lejn kull min isejjaħlek, mulej ħnina. Mulej ħnina. Mulej inti ta' qalb ħelwa u umli, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej Ġesu, inti ferħ ta' min iħobbok, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, li tridna inħejju triq għal Kristu l-mulej fil-ħnina tiegħek għatina li n-nuqqas ta' saħħa tagħna ma jkun ta' ebda tfixkila lina li qegħdin nistennew fostna it-tabib tas-sema li jfarraġna. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Ma' min ixxebħuni jew tqabluni, jistaqsi l-Qaddis. Erfgħu għajnejkom il fuq u waraw. Min ħallaqhom dawn il-ħlejjaq kollha? Imexxi u jgħod l-eżerċiti tiegħu u jsejħilhom bisimhom wieħed wieħed. Bis-saħħa ta' qawwietu, bil-qawwa ta' setatu, ħadd minnhom ma jonqos. Għaliex titkellem Ġakob u int Iżrael tgħid triqti moħbija mill-mulej u mwarrab il-jed tiegħi minn Alla. Jaqgħu ma tafx, lanqas ma smajt. Il-mulej huwa Alla ta' dejjem, il-ħallieq ta' truf l-art. Ma jgħejja qatt u ma jinkeċċ. L-erf tiegħu ma ssibx tarfu. U li jagħti l-qawwa lill-għajjien u jkattar il-qawwa lil min hu bla saħħa.
jintelqu żgħażagħ u jgħejjew, fl-aħjar tagħhom jotru l-irġiel. Imma dawk li jittamaj fil-mulej jieħdu saħħithom, itellaw il-ġwienaħ bħal lajkli, jiġru bla ma jgħejjew, jimxu bla ma jintelqu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Birek ruħ tiegħi lill-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej. B'qalbi kollha imbierek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsix il-ġid kollu li jagħmel miegħek. Flimkien? Birek ruħ tiegħi il-mulej. U li jaħfer nubietek kollha. Ifejja il-mar tiegħek kollu. Jifdil il-ħajtek mill-qabr. Iħadnek bit-tjieba u l-ħniena. Flimkien? Birek ruħ tiegħi il-mulej. Ħanninu twajjeb il-mulej. Iddum ma jadab u kollu modrija. Ma mexxix magħna skont ma ħoqqhom ħtietna. Ma ħallasniex skont ma ħaqqa ħżunitna. Flimkien? Birek ruħ tiegħi il-mulej. Ara, il-mulej ġej biex isalva lill-poplu tiegħu. Ħini dawk li huma lesti biex jiltaqgħu miegħu. Il-mulej magħkom. Ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal: ejjew għandi, intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin, u jiena inserraħkom. Ħudu fuqkom il-madmat tiegħi u talmu minni, għaliex jiena ta' qalb ħelwa u umli. U intom issibu il-mistrieħ għal ruħkom. Għax il-madmat tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Jingħad li darba kien hemm awtur Franċiż li ma kienx jemmen u dan darba biex jisfida għal dal-kliem jew kiteb dal-kliem: missierna li inti fis-smewwiet ibqa' hemm. Ibqa' hemm, m'għandix bżonnok. Imma l-mulej Alla tagħna nafu kemm jagħti każ ta' kull wieħed u waħda minna. Nafu kemm il-mulej jaf ikun qrib tagħna. Il-Papa Franġisku spiss ukoll jirrepeti anke din il-kelma bit-Taljan jgħid viċinanza. Il-mulej huwa viċin tagħna. U aħna wkoll imsejħa biex aħna nkunu wkoll qrib tal-oħrajn. Is-siltiet li aħna smajna mħabbra lilna llum f'dal-jum tal-Avvent propju waslulna dal-messaġġ kemm il-mulej huwa qrib. Hawnhekk il-profeta Eżajija fl-ewwel qari qiegħed imnebbaħ minn Alla jitkellem dwar il-faraġ. Fil-fatt dil-parti mill-ktieb tal-profeta Eżajija tissejjaħ il-ktieb tal-faraġ. Għax anke tibda bil-kliem farraġ, farġu l-poplu tiegħi. U hawnhekk isemmi min huwa jien u li jagħti l-qawwa lill-għajjien u jkattar il-qawwa lil min hu bla saħħa. Jintelqu żgħażagħ u jgħejjew, fl-aħjar tagħhom jotru l-irġiel. Imma dawk li jittamaw fil-mulej jieħdu saħħithom. Dan jista' jseħħ għaliex il-mulej huwa qrib tal-bniedem. Alla dejjem jipprova jersaq lejna u dan hu li aħna niċċelebraw fil-miliet minn hawn u ġimagħtejn oħra
li Alla huwa tassew Alla magħna, l-Emanuel, Alla qrib tagħna. Meta aħna anki fl-Evanġelu skont San Ġwan nhar il-miliet nisimgħu il-kliem sabiħ u l-verb sar bniedem u għammar fostna. U għammar fostna dik il-kelma fl-oriġinal li bija kiteb l-Evanġelista tfisser propju huwa tella it-tinda tiegħu fost it-tinet tagħna. Għaliex biex ikun qrib tagħna għax hu rid isir wieħed minna biex jifhimna u aħna nifhmu lilu. L-istess smajna llum fl-Evanġelju din is-silta qasira mill-Evanġelju skont San Mattew meta Ġesu qed jgħidilna bi ħrara kbira kważi qiegħed jitkarbilna ejjew għandi, intom il-koll li tinsabu imħabtin u mtaqlin. U jiena nserraħkom. U min minna ma jgħaddix minn esperjenza fejn iħossu imħabbat jew imtaqqal, jew l-ansjetà taħkmek. Tħossok imtaqqal b'ħafna affarijiet li għaddej minnhom int jew xi membru tal-familja tiegħek jew xi ħadd li taf, jew fil-post tax-xogħol. U inti tkun trid min ifarġek. Ftakar li l-mulej huwa qrib tiegħek u qed jgħidlek, qed jgħidlek ersaq lejja, qed jistedinna, qed jistiednek ejja għandi. U jgħidilna wkoll ħudu fuqkom il-madmat tiegħi u talmu minni. Il-madmat hu xi ħaġa tqila. Il-madmat li dik li libsu lill-annimali li biex jaħartu pereżempju u biex l-annimal jibqa' f'postu ma jmurx naħa jew oħra. Il-madmat huwa tqil. U l-koll ngħaddu aħna minn esperjenzi fejn inħossu it-toqol tal-madmat, it-toqol tal-ħajja kif diġà spjegajtilkom. Imma Ġesu x'jgħidilna? Ħudu fuqkom il-madmat tiegħi. Jiġifieri il-kmandamenti tiegħi. Dak li nallimkom, dak li nistenna minnkom u talmu minni għax jien ta' qalb ħelwa u għumli. Imma ma jaqafx hemm. U intom issibu il-mistrieħ għal ruħkom. Din hija t-talba tagħna u x-xewqa tagħna. Kemm f'mumenti ta' mart, f'mumenti ta' toqol, f'mument ta' dubju, mument fejn tħossok waħdek maħkum is-solitudni, ftakar li l-mulej huwa qrib tiegħek. Il-mulej huwa preżenti fil-ħajja tiegħek. Imma int qed tipprova tkun preżenti għalih. Imbirku lil Alla missierna għaliex hu kollu tjieba u mimli mħabba lejna u lidu. Nitolbu sabiex jagħtina qalb ħelwa u għumli biex inwieġbu għall-imħabba tiegħu li deret fil-miġja ta' Ibnu Ġesu Kristu. Wara kull talba ngħidulu uri lilna mulej it-tjieba tiegħek. Uri lilna mulej it-tjieba tiegħek. Nitolbu biex il-Knisja tilqa l-istedina ta' Ibnek Ġesu li tevanġelizza lil kull bniedem billi tagħti xhieda ta' qalb ħelwa u għumli li lesta tidħol fi dialogu ma' kull soċjetà u kultura. Nitolbu uri lilna mulej it-tjieba tiegħek. Nitolbu biex dawk ir-reġimi politiċi li jemmnu fil-vjolenza ibidlu l-qalb qibsa tagħhom f'qalb mimlija ħniena u modrija lejn min qiegħed ibati minħabba fihom. Nitolbu uri lilna mulej it-tjieba tiegħek. Nitolbu biex il-familji batuti fis-soċjetà tagħna isibu l-appoġġ morali u materjali tagħna biex ngħinuhom iġorru il-piż tal-problemi tal-ħajja. Nitolbu uri lilna mulej it-tjieba tiegħek. Biex aħna nkunu rikonoxxenti għal kemm inti tħobbna meta taħfrinna dnubietna u turina kemm inti tassew qrib tagħna. Nitolbu uri lilna mulej it-tjieba tiegħek. Ilqa' mulej it-talbiet tal-poplu tiegħek u inżel biex tagħtik is-salvazzjoni u l-ferħ tal-miġja tiegħek int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir tal-glorja ta' ismu, aħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nitolbuk mulej li ma nonqsu qatt nofrulek bil-qima dan is-sagrifiċċju li bih jiġġedded il-misteru qaddis li int waqqaft u b'qawwa kbira isseħħ is-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew li nroddulek ħajr mulej missier qaddis għaliex int kollok tjieba u ħniena u ma tedix tħeġġiġna għal ħajja aħjar. Twedna bla qiegħda l-maħfra tiegħek u tistieden il-midinbin biex jafdaw biss fit-tjieba tiegħek. Int ma tbijgħetx minna għalkemm ksirna kemm il-darba l-patt tagħna miegħek. Iżda bibnek Ġesu Kristu Sidna int irbatt miegħek il-bnedmin kollha b'rabta hekk qawwija li xejn ma jista' jħollha. U issa li tajdan iż-żmien ta' grazzja u rikonċiljazzjoni lil poplu tiegħek u jdur lejk għatih il-ħajja mill-ġdid fi Kristu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li bla qiegħda jissawwa fina ħajkun ta' servizz għal bnedmin kollha. Għalhekk mistaġbin b'dan l-emil tiegħek ta' ħniena inroddulek ħajr u nsieħbu t-tifħir tagħna ma' dak tal-qtajja kollha tas-sema biex infaħru l-qawwa ta' mħabbtek u nxandru l-ferħ tagħna għas-salvazzjoni li ksibna aħna u ngħidu qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-ola ta' smewwiet. O Alla, insa mill-ħolqien tad-dinja tagħmel kull ma hu meħtieġ biex il-bniedem ikun qaddis bħalek. Ħares għalhekk li dan il-poplu tiegħek li nġabar hawn u sawwa bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek fuq dawn l-offerti biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' ibnek il-għażiż Ġesu Kristu Sidna li fih aħna l-koll ulidek. Meta konna mitlufin u ma stajniex aktar nersqu lejk int ħabbejtna bimħabba li ma bħala. Ibnek l-għażiż li waħdu il-ġust talilu nnifsu fidejna u ma stmerx li jkun imsalla palina. Iżda qabel ma fetaħ idejh fuq is-salib bejn is-sema u l-art biex ikun sinjal għal dejjem tal-patt tiegħek magħna rid jagħmel l-ikla tal-għid mad-dixxipli tiegħu. U waqt li kien fuq il-mejda ħal ħobs, ratt il-ħajr, birek, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla u li kien jaf li se jħabbeb kollox fih bid-demm li kien se jxerret fuq is-salib ħal-kalċi mimlin bit, reġa' ratt il-ħajr taħ lill-ħbieb u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Kull darba li nieklu dan il-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu t-tifkira ta' Ġesu Kristu li hu lejt tagħna u slim tas-sew għalina u niċċelebraw il-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja waqt li qegħdin nistennew il-jum għażiż tat-tieni miġja tiegħu. Nofrulek o Alla fidilu veru
din il-vittma li tikseb għal bnedmin kollha il-grazzja tiegħek. U missier l-aktar ħanin, fit-tjiba tiegħek ħares, bħarsa taħnina lejn dawk li qed torbot miegħek, għax qed tagħtihom li jissieħbu f'dan is-sagrifiċċju waħdini ta' Kristu. Bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek għamel li jingħaqdu f'ġisem wieħed biex fih tintemm kull firda bejniethom. Żommna l-koll fema waħda u qalb waħda mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Isqof Anton. Ejna nħejju il-miġja ta' saltnatek sa ma tasal is-sija li nidru quddiemek qaddisin fost il-qaddisin tas-sema mal-Verġni Mqaddsa Marija, ma' żewġa San Giuseppe u mal-Apostli u ma' ħutna mejtin li aħna nafdaw għal ħnina tiegħek. Imbagħad mibdulin f'ħolqien ġdid u meħlusin minn kull taħsir, inkunu nistgħu tassew fiċ-ċokon tagħna inroddulek il-ħajr ta' Kristu ibnek li jgħix għal dejjem. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew bħerqa kbira, konvinti li l-mulej u daqshekk qrib tagħna. Ejjew nitolbuh permezz tat-talba għażiża li għallimna Ġesu, nitolbu bil-qalb, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna d-nubitna palma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilejna u l-miġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna staqrabnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-dubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem quddiem qaddis tiegħek. Eħlisti meħtijieti kollha minn kull ħażen. Żommi dejjem fidilejn il-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem quddiem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija il-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dan hu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla li huwa tant qrib tagħna. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Il-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem, ta' dejjem, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem, ta' dejjem, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem, ta' dejjem, amen. Grazzi, Sinjur Alla. U għaffilli, Sinjur Alla. Nitolbu murej il-ħnina tiegħek biex b'din lajnuna qaddisa li ħadna neħilsu miħtijietna u nitħejjew tajjeb għal festa li ġejja bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Iberiħkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej u Nroddu ħaj lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Nixtiequ nafżawkom li bħalissa l-Arċidjoċesi ta' Malta qed tbieħ djarju għas-sena d-dieħla kif ukoll notebook li jista' jintuża minn sena l-oħra. Biex tixtri l-kopja tiegħek żur knisja.mt/djarju jew ċempel 2590 6208 mit-2 sal-ġimgħa bejn it-8 ta' filgħodu u l-5 ta' wara nofsinhar. L-Assemblea ta' din is-sena l-2024 hija mmarkata mhux biss bħarsa lura lejn dawn l-4 snin li fihom ħdimna bħala Knisja li tilqa, li tisma', li takkompanja u li toħroġ f'outreach għal tant realtajiet fostna, imma wkoll bħarsa mimlija tama lejn is-sena tal-ġublew, is-sena 2025. Waħda mill-affarijiet li laqtuni ħafna f'din l-esperjenza ta' komunjoni u ta' komunità kienet il-fatt li aħna u nitolbu u niddiskutu kif se nkunu sinjal ta' tama, l-Ispirtu mexxina biex nifmu li anke nkunu preżenza ta' ferħ, preżenza radikali li terġa' tfittex l-eruq tagħha, preżenza li tkun ta' rikonċiljazzjoni u preżenza wkoll li tieħu ħsieb il-fqir. Wara dan il-proċess ta' 4 snin ta' Knisja waħda vjaġġ wieħed, proċess li jikompli għall-Knisja lokali kollha. Matul din is-sena iffukajna fuq Knisja li toħroġ u b'mod partikolari stidinna lill-Knisja kollha, il-membri kollha tal-Knisja li kull min xtaq biex jipparteċipa f'16 konverzazzjoni spiritwali fuq temi li jmissu il-ħajja tal-Knisja imma anke fuq temi li jmissu l-ħajja tas-soċjetà. Tal-Liben u tal-Ispirtu Santu,
Alla ta nisma t-talb tagħna eħlesejna waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marja Santissima, urina li inti omna għalik jisma t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġena l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jekda fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum aħfirna dnubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina. La daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jekda fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum aħfirna dnubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina. La daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina
għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu baħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum għaffirna dnubitna, bħalma nafru l-minuħa għalina. Naddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet imtella is-sema bir-ruħ u bil-ġisem akkumpanjata mill-anġli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema egda fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħa għalina. Naddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek
Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa Sultana tas-sema u tal-art. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jekda fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum affirna d-nubitna, bħalma nafru l-minuħa għalina. La daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Reġina, slima lik Sultana om tal-ħnina ħajja ħlowa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnatu li teva, lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina opija u ħelwa Verġni Marija. Nitolbu skont l-intenzjonijiet tal-Papa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jekda fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum affrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minuħa għalina. La daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erwieħ tal-purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Litanija tal-Madonna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina.
Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-Grazzja Talla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla tebba. Itlob għalina. Tistħuq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba tistħuq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħuq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok nina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidun tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Togi ta' David. Itlob għalina. Togi ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' der. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kowba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tallet neħid nubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf tallet neħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf tallet neħid nubit tad-dinja. Ħenna għalina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddejja tiegħek mulej Alla. Nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni, nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giusepp, slim għalik ħarris tal-feddej u warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddex Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Il-Papa San Damasu. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
nitolbu o Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ l-urus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Ġusepp arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.